Għal darbohra l-medja tal-Gvern Laburista spiċċat fil-mira ta' kummenti ta' nies jikkundannaw artiklu li ġie ppubblikat dwar l-impjiegi f'pajjiżna. It-titlu tal-artiklu kien wieħed sempliċi: Malta bl-ikbar żieda fl-impjiegi fl-Unjoni Ewropea, li ma titlu ġab rabja kbira fost il-Maltin u l-Awċin. Fost dawk li kummentaw fuq dan l-artiklu kien hemm persuna partikolari li qalet li dawn l-impjiegi qed imorru għand il-barranin bil-Malti qed jibqa' jbagħat il-ġuħ. Fil-fatt fl-aħħar jiem ħareġ minn ċifri tal-Eurostat li l-familji Maltin għadhom qed jaffaċċjaw inflazzjoni u prezzijiet li huma ferm ogħla mill-medja taż-żona euro. L-istatistika turi li għalkemm f'Ġunju kien hemm tnaqqis fir-rata ta' inflazzjoni, il-prezzijiet f'Malta xorta għadhom piż kbir fuq il-ħaddiema, l-anzjani u l-familji, partikolarment il-prezz tal-prodotti bażiċi tal-ikel. Kummenti ieħor taħt l-artiklu jgħid li sit One News kellu jirrapportaw konxi li l-medja tal-pagi f'pajjiżna hekk kif ħafna Maltin u Awċin mhux jaqilgħu biżżejjed biex jgħixu ħajja komda. Kumment ieħor li ġibet l-attenzjoni li dawn il-ħafna impjiegi jfissru biss ħaddiema li qed jaqilgħu 5 euro jew inqas fis-sija. Kumment wara li juri kemm il-medja Laburista mhix qed titwemmen hekk kif artiklu wara ieħor li jiġi ppubblikat ikollu barraġġ ta' kummenti bi kritika lejn il-kidba tal-istess medja.